Min Novembru li ġej għal-miżata żgħira fix-xahar se tkun disponibbli l-app Perlina TV. Din hija pjattaforma diġitali televiżiva simili għal Netflix li fuqha se jkun hemm biss produzzjonijiet awdjoviżivi bil-Malti adattati għal tfal li għandhom sa 7 snin. L-imħuħ wara dan il-proġett huma Justin Farrugia u Stephen Dalli minn Sharpshoot Media huma ddaħlu għal dan il-proġett wara stħarriġ nazzjonali mill-istatistiku Vincent Marmara dwar l-istat tal-ilsim Malti li kien wera fost oħrajn li ġenitur minn kull 4 ta' bejn is-26 u l-45 sena stqarrew li uliedhom ma jifhmux il-Malti iżda jitkellmu biss bl-Ingliż. Ma' TVM News Justin Farrugia qal li Perlina TV se jkun qed jindirizza n-nuqqas ta' kontenut bil-Malti għat-tfal f'post sigura. Noħolqu diversi sensiliet, diversi attivitajiet u diversi filmati biex b'xi mod ieħor bħalma aħna meta konna tfal tallimna t-Taljan billi ġast naraw il-television Taljan, it-tfal jitalmu japprezzaw u jieħdu gost jaraw imma bil-Malti. Stephen Dalli qal li l-materjal awdjoviżiv se jkun qiegħed jiżdied minn xahar għal ieħor u l-ħsieb hu li din il-pjattaforma diġitali tikber u tibda toffri wkoll kontenut lil tfal akbar fl-età u proġetti mmirati għal tfal b'abiltajiet differenti. Aħna ħanoħolqu ovvjament hub għal ħafna kreattivi u nies fid-dinja tal-arti biex jingħaqdu flimkien kemm mużika, stejjer, tpinġija li daw jistgħu jingħaqdu flimkien u noħolqu xi ħaġa tfal bil-Malti u tagħna ġifieri tradizzjonali. Fit-tnedija tal-app spjegaw li din il-pjattaforma se tkun għodda b'saħħitha utli għal ġenituri u l-għalliema iżda fuq kollox hija ntiża li tħares u tippromuovi l-lingwa Maltija. Qalu li x-xogħol kollu miktub u mitħaddet se jkun qed isir bl-appoġġ taċ-Ċentru tal-Ilsim Malti u jinsabu f'kuntatt ma' diversi entitajiet lokali biex jassiguraw li l-użu tal-lingwa Maltija u l-prodott letterarju Malti ikun ta' livell għoli. Dr. Maris Camilleri miċ-Ċentru tal-Ilsim Malti fissret il-proġett bħala għodda innovattiva li bija tfal se jkunu qegħdin jiġu esposti għal Malti blob, filmati u eżerċizzji interattivi pjaċevoli li tant huma meħtieġa biex il-lingwa tibqa' ħajja fost il-ġenerazzjonijiet futuri. Perlina TV għandha wkoll appoġġ finanzjarju morali tal-Kunsill Malti għall-Arti. Il-kap eżekuttiv tal-Kunsill Albert Marshall għalli malli kien avviċinat dwar dan il-proġett mill-ewwel ra l-potenzjal kbir tiegħu fosthom li jkompli jsaħħaħ id-dritt ta' kull individwu għall-kultura.